L-aħħar żviluppi fir-Russja u l-Ukrajna kienu fuq nett tal-aġenda tad-diskussjoni tal-Kunsill għall-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea li tlaqqa fil-Lussemburgu. Waqt dan il-Kunsill il-Ministri esprimew id-determinazzjoni tagħhom li jibqgħu għaddejjin bis-sostenn lill-Ukrajna waqt li jkomplu jsegwu dak li ġara fir-Russja fit-tmiem il-ġimgħa. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ ta' Malta Ian Borg afferma tħassib ta' pajjiżna fuq l-aggressjoni kontinwa mir-Russja kontra l-Ukrajna, inklużi l-attakki fuq l-infrastruttura ċivili. Fil-waqt li qal li Malta se tibqa' tikkontribwixxi għall-isforzi diplomatiċi internazzjonali favur pjan ta' paċi huwa saħaq dwar il-bżonn li nibqgħu nitkellmu mal-imsieħba internazzjonali sabiex ikomplu jikbru l-alleanzi kontra l-aggressjoni fuq l-Ukrajna. Aħna komplejna nwaslu l-messaġġ li iva kuntenti li intlaħaq il-ftehim dwar il-11 il-pakkett ta' sanzjonijiet dwar kif għandna niżguraw li ħadd ma jevita l-istess sanzjonijiet għax is-sanzjonijiet jaħdmu, però aħna nżidu biċċa aħna dejjem nadvokaw sabiex ikun hemm id-diskussjonijiet li fl-aħħar mill-aħħar iġibu l-paċi. Dwar it-twaqqif ta' tribunal li investiga reati ta' gwerra kontra l-Ukrajna, il-Ministru Borg saħaq li hu importanti li jkun hemm appoġġ wiesa' u leġittimità internazzjonali. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni fil-viċinat tan-nofsinhar, mod partikolari t-Tunezija. Sostna li l-aħħar skambji bejn l-Unjoni Ewropea u t-Tunezija bagħtu messaġġi tajba, iżda wasal iż-żmien li l-Unjoni terġa' żżid u ssaħħaħ l-impenn tagħha fir-reġjun. F'dak li għandu x'jaqsam mal-migrazzjoni, l-Unjoni Ewropea trid tgħin lit-Tunezija permezz tat-tisħiħ tal-kapaċità tagħha biex timmaniġġja b'mod effettiv il-fruntieri, iżda wkoll miżuri oħra biex il-poplu Tuneżin igawdi minn opportunitajiet ta' xogħol f'pajjiżu stess.